Divi ma minnix ħaġa waħda. Għalek tarani biżi. Klaudja, jinsa nisir ek ftit minn fejn. Mela li. Għalli nitkelmu daħis għal. Eda, mjaw, nikbanna. Ftit minnu tibdejt ninkwita fdejt najt il-lum. Kellna ħafna suġġetti kolla. Il-ġimma dejjem għalli nħalli jom. Waqt il-weekend joqdu jikkontemplaw fejn iridu jirranġa. Xa bżonn jagħmlu. Mela, qiegħda nieħu pjaċir ħafna illi apparti il-kant konna din nitkellmu flimkien dej tajdli Antonella l-karriera tiegħi, ix-xogħol tiegħi u verament apprezzajt li ġejt magħna hawnhekk. X'tgħidilna dwar il-karriera professjonali tiegħek? Fil-fatt jiena l-irwol tiegħi apparti ta' kantanta matul il-ġurnata minn hawn insellem ukoll ir-rettur tiegħi tal-etan il-possibilità li nkun hawnhekk jiena naħdem ġo skola. L-irwol tiegħi huwa ta' learning support educator. Jiġifieri l-irwol tiegħi huwa li nassisti tfal mżaża b'abilitajiet differenti fil-klassi ma' tfal l-oħra, jiġifieri. Għad li ilek 8 snin. Ili 8 snin, iva. Nibtet bħala idea kważi kont qed niddiskuti għajek, jiġifieri ma konċ qed naħseb li ħanidħol għal jabruħi u ġismi. U bqajt imbagħad rġajt ħalt l-iskola fis-sens jiena bħala studenta, avvanzajt fl-istudji tiegħi u llum għaddew 8 snin mill-ewwel jiġifieri ġurnata li tħalt fil-klassi. Ekku, xi ħaġa sabiħa jagħtik ħafna soddisfazzjoni. Ħafna, iżhom niżażuha, għadni nitgħallem mat-tfal għax ovvjament aħna nsegwu l-lezzjonijiet magħhom, allura jiġifieri il-ħajja ta' kuljum hija miġġaħa ta' għarfien il-ħin kollu u l-atmosfera tal-iskola jiena ngħid għaliha toġobna ħafna. Ekku, immaġina li anke biex kollok da xogħol tkun paċenzjuża, kollok ċertu grazzja wkoll ċertu tkun a good listener u tosserva tajjeb. Għaliex, ovvjament għandek xi ħaġa komunikazzjoni jew xi ħaġa wkoll personali ħafna kważi. Eżatt, eżatt, però dak is-sabiħ tax-xogħol u tiskanta kemm jina ma' teenagers naħdem, jiġifieri tiskanta kemm f'ħafna istanti jekk noqgħod waħdi naħseb kemm ikun hemm mumenti fejn huma jalmuni. Anki fakruni pereżempju kif kont jiena tal-età tagħhom u naħseb li dak huwa punt importanti ħafna li aħna fil-ħajja ta' kuljum. Tant aħna għaddejjin il-ħin kollu f'affarijiet oħra li ninsew anki aħna l-oriġini tagħna. Ekku, jiġri ngħidha l-ġenituri di jgħidhom immintkom meta kontu dik l-età. Insejtu x'kontu tixtiequ x'konna nagħmlu x'konna nippruvaw u nesperimentaw u ġifri ma rridx ninsew it-tfal tagħna ħajgħaddu mill-istess u ngħidulhom. Ekku fil-fatt bekk inħoss l-irwol tagħna anki jżommna żgħażagħha fis-sens li l-ispirtu bibqa' żagħżugħ. U l-atmosfera tal-iskola ngħid narġa' ngħid għalija jiena joġobna ħafna fis-sens. Huwa totalment differenti ovvjament mix-xena mużikali, però nħobb nalgamhom flimkien għaliex kemm fil-mużika u kemm fix-xogħol li nagħmel fil-ħajja ta' kuljum apparti s-sodisfazzjon li nieħu, itini l-opportunità li nintaqa' ma' ħafna stejjer li lili jinspirawni, motivawni biex nikber professjonalment u anki personalment. Ekku, ekku. Lina nitkellem ħafna mħabba fuq l-irwol tiegħi. Klaudio, ma dejjem kellek karattru personalità. Għara kemmili nafek jina, ġiviti tafni, għazbis nafni għankanta xie darba. U tibda tajt, meta narakom najt, kemm jaddi żmien u kemm nieħu pjaċir mera persuna tirnexxi. Meta jkollha ħajja ta' suċċess għax is-suċċess mhux kemm għandek flus il-bank, mhux kemm għandek ċertifikati u mhux is-suċċess fil-ħajja tiegħek ma' n-nies ir-relazzjoni tiegħek li tajt eħe kultant kulħadd jgħaddi minn mument inti dak li kum ma tkunx taf x'mixi x'inhu għaddej u forsi naftar ħaftit bin-nervi jew tgħid da x'għandu llum like bihom qam bihom. Ma dak li jkun inti ma tkunx taf il-problemi dak li jkunx ikollu jew mhux tiegħu forsi anke tal-familja. Issa xtaqt naqleb daqsxejn il-paġna jiena. Morru l-paġna mużikali tiegħek. Ara kemm ilek issa kemm ipparteċipajt festivals u nimmaġina li meta anke tibda tisma' bil-Malta Eurovision Song Contest
Għaddew erba snin ukoll, ġifieri kull min kellu l-esperjenza terġa' jġeddida vera. Eżatt, eżatt. Eħe, fil-fatt bdejt nitkellem ma' kantanti ġewwa. U bdejt insaqsihom hekk speċi kif għaddejjin bħalissa l-preparamenti, naf li għandhom ħafna ħafna x'jagħmlu. U eħe, nostalġija sabiħa. Kifet li kiena trabbejt għaliex kont insegwi l-faq, ovvjament jekk kien jinnexxi li joħodni miegħu kont immur bil-qalb kollha. Mbagħad ġiet tiegħi jiġifierina ara kemm domt mill-2006 u mbagħad innexxi li nirrappreżenta lil Malta. Kont ilek dejjem tilab, mela dħalt fil-Wikipedia tħanara imma kellek ħafna. Placing ġi kellek darbtejn kim rajt kellek ġejt it-tieni inti ġdejt nittawalet ħan nipprintja kollox. Ara kellek high alert 12 l-imħabbamja 7 Caravaggio 2nd Sunrise 3rd dik l-istess sena kellek mela wara xulxin ġifiri kellna l-Blue Sonata 4th Samsara 8 Moving My Mind 9th Pure 2nd When it's time, 7th, mbagħad kellek ara kemm dom ta' dejja. Iva, iva. Illi. U llum mill-ġurnata jiena minn jiena minħabba dawk l-esperjenzi wkoll. Ġifieri nħares lura ngħid ara kemm kont differenti, anke fil-performance tiegħi. Ma dik hija sabiħ tal-ħajja u dejjem tevolvi. U sabiħ tal-mużika li jtik l-opportunità li tesperimenta. U naħseb dan huwa messaġġ ukoll li nixtieq nagħti, jiena nagħti anke lill-istudenti speċi tibżawx tesperimentaw fis-sens li tagħtu l-potenzjal kollu tagħkom. Il-fuċi tiegħek però hija versattili ħafna. Għandek dak il-momenti fejn hemm dik il-ħanqa tinstema' ftit dik il-kisra. Imbagħad għandek momenti meta rajnik li bsa niftakar rock. Il-fuċi tiegħek. Issa għax qed jagħmlu li nota baqa' minuta, ma jistax ma nsemmix mużika. Jiena dalwaqt ħanibda niltaqa' wkoll. Eżatt, narġgħu nintaqgħu. Esperjenza oħra din. Iva, iva, issa. Wara ħames snin issa ħa narġa' nieħu sehem f'dan il-festival. Ħerqana ħafna li ħa narġa' nkun fuq palk daqshekk prestiġjuż. Imma jiena ħanżhom issa kollox mistura l meta narġa' niġi biex inkellem fuq mużika. Il-lum tajtom tejst. Il-latest singles ta-sena li għaddit, ħajkonna li ħanerġa nistid nek zgur u viċin, għalix anke hook ili nġi wara ħmin qabel ma bdejna. Nġi bil-qalb kolla. Nafli bixxol fil-ħodu, tilħu ġibu il-permess ġvera. Pero minna u minna minna xilna. Ekku, dejjem, dejjem. Klaudja, jien nir-ingrazzja illi oġbok anke n-podġu nitkelmu ftit fl-imkien. Għalix ħafna nis illi il-kantanti għandhom il-ħajja personali ġifieri għenidu għak kifini id-ħul finanzjaru għandna bżonn naħdmu wkoll mhux bil-kant biżu għadu fuq il-kantanti. Kieku tajjeb, ma ħajja naqra versatili naqgħin kollox ukoll. L-aħħar xhur kienet jibsaw wkoll għal dawk kollha li jorganizzaw l-events għall-kantanti, atturi kienu momenti jibsaw wkoll. Se nistiedna grazzi ħafna ħalli tingħaqad flimkien. Kristjan, taf li Klaudio nkun ħanejdlek ma nafx għalfejn, Klaudio nkun se ngħidlek. Mela, hawnhekk.